Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fl-attività politika fix-xahar għall-Prim Ministru Robert Abela ħabbar żvilupp fil-proġett mas-sieġ ta' spazju miftuħ u aħdar fil-qalba tar-Rabat Għawdex, proġett li huwa wegħda elettorali ewlenija tal-Partit Laburista li jforma parti mill-investiment ta' 700 miljun euro għal żieda ta' spazju ħodor madwar il-pajjiż. Verament kienet aħbar illi l-qajt b'sodisfazzjoni li fl-ewwel nofs ta' din is-sena se nkunu f'pożizzjoni illi nieħdu l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar dan il-proġett tant importanti li ser isir fil-qalba tar-Rabat. Anke hekk u f'kull wieħed minn dal-proġetti ambjentali kruċjali illi il-Gvern jikkonsulta mal-komunitajiet, illi nieħdu l-idejat minn in-nies. Il-Prim Ministru refera wkoll għas-sentenza li tat il-qorti brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet u hawnhekk wieħed isserħan il-moħħ lil ħaddiema tas-saħħa u lill-pazjenti. Dwar l-istess qasam Dr. Abela semma x'għandu ppjanat il-Gvern għal Għawdex u għal Awċin. Irid jisma'na nitkellmu l-poplu Għawċi dwar il-pjanijiet illi għandna dwar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fosthom ix-xogħol illi f'din il-leġislatura jrid jibda biex nibdew nibnu sptar ġdid f'Għawdex primarjament għalikom l-Għawċin. Fil-preżenza ta' bosta Awċin, il-Prim Ministru semma ħemer ta' riżultati pożittivi li kiseb Għawdex tul l-aħħar snin fosthom fil-qasam tax-xogħol. Qabel il-bidla fl-2013 kien hawn anqas minn 10,000 ħaddiem Għawċi jaħdem ġewwa Għawdex. Dan meta noddu flimkien il-ħaddiema fis-settur u s-servizz pubbliku u l-ħaddiema fis-settur privat. Illum fis-settur privat waħdu ġewwa Għawdex għandna ħaddiema jaħdmu daqskemm kellna dakinhar ħaddiema jaħdmu fis-settur privat u pubbliku madudin flimkien. Dwar l-investiment ta' Awċi Robert Abela sostna kif l-aħħar 3 snin il-Malta Enterprise għenet kważi 1000 negozju f'inizjattivi maħsuba biex isaħħu jkabbru l-operat tagħhom tant li ġie approvat ma' 16 miljun euro f'investiment u ngħataw 17 miljun euro fi grants u krediti. Hawnhekk innota wkoll id-differenza bejn l-investiment li qed iwettaq bħalissa l-Gvern f'din il-gżira ma' dak li kien isir qabel taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Fi żmienhom tafu kemm kienu jinvestu? Miżerja ta' 24 miljun euro. Aħna qed ninvestu qed nallokaw 60 miljun euro. Darbtejn u nofs iżjed. Darbtejn u nofs iżjed. Ma naqas li l-Prim Ministru jsemmi l-proġetti li qed isiru fil-komunitajiet f'Għawdex fosthom dak ta' aktar minn miljun euro għal ċentru ċiviku ġdid fix-Xara.